L-assa tal-Pulizija tal-Belt Valletta mhux post adegwat fejn l-uffiċjali tal-Pulizija jistgħu jaħdmu. Hekk sostniet l-Unjen tal-Pulizija wara li ssoktat bl-appelli tagħha li l-uffiċjali tal-Korp jeħtieġu kondizzjonijiet aħjar fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Wara li fl-aħħar jiem uriet f'liema kundizzjonijiet l-uffiċjali qed jaħdmu fihom fl-assa ta' San Ġiljan fejn iddeskrivita bħala dar tal-waħx. Issa kien imiss li ċittadin jara bajnejh f'liema kundizzjoni tinsab l-assa tal-Belt Kapitali. L-Unjen fakret li l-Belt Valletta nafuha bħala mużew ħaj u fl-apert sansitra ngħatat it-titlu tal-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura fl-2018 monija bil-palazzi, bereċ u knejjes. Iżda, kif fissret l-MPU, it-turist jaf jiġi bżonn ukoll li jżur l-assa tal-Pulizija bl-aħħar xogħlijiet li saru fiha ikunu propju fl-2018. Mit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari sar magħruf li dakinhar intefqu 1,900 euro f'xogħlijiet ta' manutenzjoni. L-MPU spjegat li l-assa tal-Belt mhux biss mhux adegwata għall-uffiċjali iżda ċertament mhux post seren sabiex jilqa' lill-vittmi ta' xi reat. L-Unjen stqarret li għaddew sentejn mill-5 snin tal-famuża strateġija li kellha titrasforma lil korp u s'issa ma hija qed tara ebda tibdil konkret u sodisfaċenti, ebda progress għall-aħjar. L-uffiċjali tad-distrett jibqgħu demotivati għall-aħħar.